Il-ħarsin tal-anzjani fil-komunità tagħna hu kruċjali għall-għejxien aħjar. Fi kliem George Fenech, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Standards ta' Persuni Anzjani li twaqfet il-ġimgħa filgħodu. L-awtorità, magħrufa OPSA fil-qasir, se jkollha l-funzjoni regolatorja biex tistabbilixxi l-istandards għal servizzi residenzjali f'kull faċilità ġerjatrika u kull servizz ieħor ta' kura relatata. Il-missjoni tagħha se tkun li permezz ta' regolarizzar tas-servizzi in kwistjoni tassigura l-benesseri u drittijiet tal-anzjani bi kwalità ta' kura, inklużjoni u appoġġ. Kumment ma' One News, Fenech spjega kif il-bżonnijiet tal-anzjani huma kbar u differenti għal kull wieħed. U għal daqstant, din l-awtorità se tkun qed tara li tħares lejn il-bżonnijiet tagħhom. L-awtorità tiffoka fuq l-anzjan għaliex il-bżonnijiet tal-anzjani huma ħafna, huma differenti bejn anzjan u ieħor biex toġob il-gosti tal-anzjani kollha huwa diffiċli. Però aħna qegħdin hemmhekk biex kemm jista' jkun nirregolaw illi kull anzjan u kull anzjana ikollhom l-istess drittijiet. Magħna qasmet ħsibijiet wkoll Ġuża Vella, ir-residenta f'Kaza Feliċja f'Ħażebuġ, fejn diġà tinsab kuntenta bis-servizz li tirċievi. Qiegħda kuntenta ħafna, jagħmlulna ħafna attivitajiet, joħorġuna u anki passiġġati u hekk min ma jiplax jmur il-keres miegħu. Ngħid għalija jiena nħobb nitla' sad-dar u nqatta' l-ġurnata nara x'ħan nagħmel biex ma noqgħodx bil-qiegħda l-ħin kollu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva, Melkin Pola Ġużgalja, sostna kif din l-awtorità se tkun qiegħda taħdem id fit mal-Gvern biex dan il-qasam jiġi regolarizzat kif xieraq. Dawn in-nisa f'dawna bil-komplement ta' ħajjithom. U allura aħna rridu nerfgħu dik ir-responsabilità kbira li naraw li l-standards tal-kura ikunu qegħdin jintlaħqu, ikunu l-ħaġa jkunu standards mill-aktar għoljin. Però jkunu qegħdin jintlaħqu dak huwa appuntu l-għan tal-awtorità.